Kull jum mit-tnejn sal-ħadd ingħaqdu magħna ċ-ċelebrazzjoni tal-Quddiesa fid-9:30 ta' filgħodu fuq TVM. Post il-ġimgħa it-talba tar-Rużarju tkompli online fuq knisja.mt. L-għodwa tajba lil kulħadd. Għaluli biex nibda billi nintroduċi li l-nifsi. Jiena patri Richard Stanley Grek, Franġiskan, ilni patri 50 sena u saċerdot 42. U matul dawn 42 sena servejt bħala kappellan tal-Maltin South Australia, għalliem fi skola tal-Knisja, għallim tal-reliġjun u tal-mużika, Religious Counselor fl-iskejjel tal-Knisja u anke tal-Istat, kappillan fil-parroċċja tagħna tas-Sagro Cor, provinċjal u llum għall-glorja tal-Alla m'għandniex provinċjal, u bħalissa qed inservi bħala rettur fil-Kappella ta' Ġesu l-Ħabib ta' Sliema. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Ħen għalina mulej għax nibna kontra tiegħek. U rililna mulej it-tieba tiegħek. Is-salvazzjoni tiegħek għatina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Nitolbuk mulej Alla tagħna. Għatina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax ilena sħiħ u bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek illi minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Qari mill-ktieb tal-Apokalissi ta' San Ġwan Apostlu. Jien Ġwanni smajt lil mulej jgħidli lill-Anġlu tal-Knisja li hemm f'Sardi iktiblu hekk. Dan jgħidlek dak li għandu s-seba' spirti ta' Alla u s-seba' kwiekeb. Jien naf l-opri tiegħek, inti għandek fama li inti ħaj, iżda int mejjed. Stembaħ u tħeġġeġ f'dak li għad għandek imma li wasal biex jinqeridlek, għax l-opri tiegħek ma sibtomx perfetti f'għajnejn Alla tiegħi. Isa, ftakar f'dak li rċevejt u smajt, ħarsu sewwa u indem, għax jekk ma tistembaħx niġik bħal ħalliel, bla ma tkun taf is-sija li fiha niġik. Madankollu f'Sardi għandek ftit uħud li ma tebbawx il-bishom. Huma qatt jimxu miegħi lebsin l-abjad għax jistħoq ilhom. Hekk ukoll ir-rebbieħ
għat ixit fuqu il-bis abjad u jiena mhux talli ma nħassarlux ismu minn ktieb il-ħajja imma nistqarlu ismu quddiem missieri u quddiem l-anġli tiegħu. Min għandu idnejn ħajjisma' x'jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. U lill-Anġlu tal-Knisja li hemm fl-Laodiċija iktiblu hekk: Dan jgħidlek l-Ammen, ix-xhud fidil u veru, minnu l-bidu tal-ħolqien ta' Alla. Jien naf l-opri tiegħek u naf li la inti kiesaħ u lanqas sħun. Mhux li kont jew kiesaħ jew sħun. U hekk la tarba inti biret u la sħun u lanqas kiesaħ, jien se nobsqok minn ġo ħalqi. Int tgħid, jiena għani, jiena stanejt u ma jonqosni xejn, bla ma taf li l-imsejken huwa int, ta' min jitħassrek, fqir, għama u għeri. Jiena natik parir biex tiġi tixtri minn għandi deb imsoffi bin-nar, ħalli tistana, u l-bis abjad ħalli jkollok x'tilbes u tagħti l-għajb tal-era tiegħek. U wkoll ingwent ħalli tidlek għajnejk u tkun tista' tara. Lil dawk li nħobb jien inwiddibhom u nrażżanhom. Mela tħeġġeġ u indem. Ara, jiena fil-bib u qiegħed inħabbat. Jekk xi ħadd jismani u jiftaħli l-bib, jiena nidħol għandu u nikol miegħu u hu jiekol miegħi. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. L-istess kif jien meta rbaħt qatt ma' ġenb missieri fuq it-tron tiegħu. Min għandu idnejn ħajjisma' x'jgħid l-Ispirtu lill-Knejjes. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr l-Alla. Salm responsorjali. Lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Flimkien lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqassax bil-sinu. Flimkien lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Min ma jagħmilx deni lil ġaru u ma jajjarx lil għajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin, imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Flimkien lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Min jislef u ma jitlobx imax u ma jixxaħħamx kontra min hu bl-ħtija, min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Flimkien lir-rebbieħ nagħtih li joqgħod ma' ġenbi fuq it-tron tiegħi. Alla ħabbna u bat lill-ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela jkun hemm raġel jismu Zakkew, dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u kien għani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xabbat ma' siġra tat-tin selvaġġ, għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq u qallu: Zakkew, Isa, inżel minn hemm, għax illum jeħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh, il-koll bdew igemgmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ.
Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej: Ara mulej, nofs ġidi se nagħtih lill-foqra. U jekk jinqarraq b'xi ħadd inroddulu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu: F'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni, għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham, għax bin il-bniedem ġie jfittex u jsalva lill-mitluf. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Min kellu jgħidli 50 sen ilu li llum se nkun qiegħed hawnhekk niċċelebra dil-quddiesa. Propju bħal da żmien 50 sen ilu kont għadni qed nagħmel il-Form 5 fis-sekondarja tas-seminarju minuri propju f'dan il-post. U qisu l-bieraħ għaddew 50 sena bħal ħolma, kienu jġibuna form f'din il-kappella darba fil-ġimgħa għall-quddiesa. U allura ma jistax jonqos li l-ħsieb tiegħi jimur lejn dak iż-żmien dawk l-għalliema illum ħafna minnhom mejtin u oħrajn naħseb mimlijin bil-omor u anke sħabi li konna flimkien fil-klassi uħud minnhom ukoll il-bambin sejħilhom u niftakar jekk missejjer żball li mill-aħħar klassi tal-Form 5 ħriġna 11 il-saċerdot. U nixtieq nieħu spunt propju minn din ir-realtà li qed ngħix illum. U nitkellem ftit magħkom fuq żewġ bżonnijiet fundamentali. L-ewwel nett il-bżonn li mmorru lura għall-eruq tagħna minn żmien għal żmien. Għax iktar ma nitbiedu mill-eruq, iktar hemm ċans li tikbrilna rasna u naqtaw saqajna minn mal-art. Jiġrilna propju bħalma smajna fl-ewwel qari nibirdu fir-relazzjoni tagħna ma' Alla. U jaqblilna mmorru anke jekk mhux fiżikament imma mqarbi l-ħsieb tagħna għall-eruq l-ewwel nett biex aħna insaħħu l-identità tagħna mill-ġdid ta' Maltin u ta' Nsara. U t-tieni biex aħna wkoll nerġgħu nrawmu fina dawk il-valuri u prinċipji li ġew miżruqin fil-moħħ u fir-ruħ tagħna u fil-qalb tagħna meta konna għadna tfal. It-tieni bżonn inħoss li ikollna sens ta' gratitudni u l-kapaċità li nuru dik il-gratitudni. L-ewwel qabel kollox lejn Alla li huwa l-ikbar benefattur tagħna. Imma mbagħad gratitudni lejn dawk li huma benefatturi tagħna issa jew kienu benefatturi tagħna fl-imoddi. U b'mod partikolari xi ħaġa li aħna nħoss li anke bħala nazzjon ma nagħmlux biżżejjed, gratitudni lejn l-għalliema tagħna. Għax l-għalliema tagħna huma benefatturi kbar għal kulħadd. Għal-kbir u għaż-żgħir, għal-ħaddiema tal-id u għal-ħaddiema tal-pinna, għal-professjonisti u anke dawk tas-sena. Propju fil-5 ta' Ottubru il-UNESCO, l-Organizzazzjoni tal-Ġnus Magħquda għall-Edukazzjoni, Xjenza u Kultura, tiċċelebra kull sena u ilha tagħmel hekk mill-1966 jum dinji tal-għalliema illi hawn Malta nħoss li dak il-jum jgħaddi mingħajr ma niċċelebrawh. U nħoss li kemm fuq livell personali u anke fuq livell ta' stat u għaliex le, anke bħala pajjiż, aħna nirrikonoxxu l-kontribut illi dawn l-għalliema b'ħafna sagrifiċċju jagħmlu u jagħtu biex aħna nkunu dak li aħna llum. Dawn iż-żewġ bżonnijiet nemmen li għandna nkunu konxji tagħhom u nagħmlu minn kollox ħalli tassew aħna napprezzaw dak li għamel magħna Alla permezz anke ta' dawn l-għalliema u nkunu nistgħu mbagħad aħna nagħtu l-kontribut tagħna lis-soċjetà li qegħdin ngħixu fiha. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun infaħħar. L-imħabba u l-maħfra li l-Missier jurina f'ibnu Ġesu
Jamlulna l-kuraġġ biex naqbdu triq tal-konverżjoni. Lill-Alla għani fil-ħniena nitolbu ngħidu fit-tjubitek o Alla ismana. Fit-tjubitek o Alla ismana. Sabiex l-ateizmu ma jizboqqat il-fidi u l-Knisja toħroġ minn din il-prova li qed teddet il-żminijietna nadifa u aktar b'saħħitha fil-fedeltà tagħha lejn il-mulej nitolbu fit-tjubitek o Alla ismana. Sabiex id-dinja ma tiġi qatt nieqsa minn nies ta' valuri li jmexxu lill-oħrajn bix-xhieda ta' ħajjithom nitolbu fit-tjubitek o Alla ismana. Sabiex dawk li żbaljaw fil-ħajja isibu ħniena u maħfra minn dawk ta' madwarhom u jerġgħu jaqbdu t-triq it-tajba nitolbu fit-tjubitek o Alla ismana. Sabiex l-għajn tal-imħabba ta' Alla li nsibu fis-sagramenti tal-maħfra u tal-Ewkaristija terġa' tħabbibna maħutna li nfridna minn magħhom nitolbu fit-tjubitek o Alla ismana. Nitolbu għal-morda u għall-anzjani, għal daw kollha li jieħdu ħsiebhom, għal kull min iħossu waħdu u għall-paċi fid-dinja. Slima għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Dan kollu nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tiffiru glorja ta' ismu għall-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin noffru lil kobor tiegħek jaqlalna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiżbilna l-frott tal-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru il-qawmien tiegħu. U b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddissin u mal-anġli kollha infaħru kuntennulek bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu.
li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħa il-ħobs, radd il-ħajr qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr ta' lid-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha, għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qiegħed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla u Ommna Marija, ma' żewġa San Giusepp mal-Apostli, ma' San Franġisk, San Ġorġ Preka u l-qaddisin kollha, illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u rina nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina. La ddaħħalniex fil-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Il-ġisem.
ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-Missieħ u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-demm qaddis tiegħek eħlisni meħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidil lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfired minnek. Dan hu il-ħaruf talla, dan hu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju illi jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċiddijoċesi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-dijoċesi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Nixtiequ niġbdulkom l-attenzjoni li l-quddiesa ta' nhar il-Ħadd li ġej biss, jiġifieri l-20 ta' Novembru, se tkun fid-9 ta' filgħodu minflok fid-9:30.
Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat talb tagħna, eħlesenna u jqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissimo, rina li inti omna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina, rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw l-ewwel misteru minn tadbatija, meta Sidina Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-dem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marja Umm Alla tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern,
u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tieni misterju tat-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima, urina li inti omna, għalik jismat talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubitna, eħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw it-tielet misterju tat-tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil min ħati għalina la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna amen. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment il dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw ir-reba' misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu kien mobbi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa,
imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, uħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tat-tbatija, meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna.
O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar jeħtieġu il-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u urina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina li ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja tal-Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om mit-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-murda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġini. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddis. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Smana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa Om Alla. Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristu. Nitolbu.
Għati lilna għaddejja tiegħek, Mulej Alla, nitolbuk. Li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġini, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla, nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek il-libnu. Fik Marija għedet il-fiduċa tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħal raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeotata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nejdu flimkien ikun imbierek Alla. Imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierka l-qalb qaddisa tiegħu. Imbierek id-dem mażis tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar. Imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbierka il-kbirom Talla Marija Santissima. Imbierka l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija Verġni Wom. Imbierek San Giuseppe Arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.